Is-serje ta' kombinazzjonijiet bla preċedent li seħħew fil-każ ta' Beppe Fenekadami mhijiex kredibbli. Kombinazzjonijiet anzi abbuż sfaċċat u favoritiżmu li jagħmlu b'mod li l-proprjetà ta' Beppe Fenekadami tgħaddi minn valur ta' eluf għal miljuni ta' euro. Dan intqal f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru Chris Cardona u n-nutar u eks-Sindku Nazzjonalist Ian Castaldi Paris fejn kien spjegat kif il-proprjetà ta' Beppe Fenekadami fl-2006 iddaħlet fiż-żona ta' żvilupp imma mhux biss. Dan għaliex bil-firma tal-eks Prim Ministru Gonzi Fenekadami ingħata l-permess biex għall-kuntrarju ta' ħadd ieħor daru ikollha basement u 3 sulari. Huwa każ illi idur madwar abbuż sfaċċat ta' poter, huwa każ illi jinvolvi il-favoritiżmi illi kienu jsiru fi żminijiet tal-amministrazzjoni nazzjonalisti, huwa każ ukoll illi jikxef il-qerq u l-ipokrizija ta' Beppe Fenekadami, illi ftit ta' xurilu kien jagħti protesta minħabba żvilupp għal proġett nazzjonali fl-ODZ u l-lum sirna nafu illi u kellu proġett personali fl-ODZ ukoll li għalih ma protestax. Għaldaqstant il-Partit Laburista qed jistaqsi kif lura fl-1994 fis-sena meta saret l-ewwel applikazzjoni għal żewġ tikma Marzar kienet qed tinbena d-dar. Bl-istess mod li Fenekadami donnu kien ċerti li kienu se jinħarġulu l-permessi għall-estensjoni tad-dar u għall-pool. Cardona innota kif din il-lista ta' avvenimenti tqajjem dubji serji u staqsa kif Beppe Fenekadami jista' jitwemmen meta jaħdem b'2 weights 2 measures fejn jidħol ODZ. Għaldaqstant staqsa jekk dawn humiex l-istandards li Bużutti li jitkellem fuqhom, jekk kienx jaf jew infurmat bid-dettalji, għamilx verifiki u hix disgustat għal dan, għandux ikeċċieħ u kif se jġustifika dan kollu. Jekk Simon Bużutti li jħossux komdu issa li jibqa' jimxi spalla ma' Beppe Fenekadami meta jaf illi hemm dan l-abbuż sfaċċat ta' poter, meta jaf illi hemm din l-istorja illi fl-aħħar mill-aħħar mhix qiegħda dwar persuna illi mhijiex fil-politika ma hija dwar persuna li hija b'saħħitha aktar minn Simon Bużutti fil-Partit Nazzjonalista. Intant l-ewwel reazzjoni ta' Beppe Fenekadami dwar dan l-iskandlu kienet libel kontra One News. Bil-kap tal-aħbarijiet ta' One News Aleander Balzan jirreaġixxi u jgħid li l-libel mhuwa xejn qajr waħda minn sensiela ta' azzjonijiet li qed jieħdu Fenekadami u nies oħra fil-Partit Nazzjonalista bilan li jwaqfu milli jkomplu joħorġu dettalji dwar l-iskandlu tal-Palazz ta' Beppe. Inħares il-qudiem biex fil-qorti bħalma qed nagħmlu f'One News nippreżentaw id-dettalji li juru kif Beppe Fenekadami kien aġevolat minn deċiżjonijiet skandalużi b'rabta ma' proprjetà li għandha wkoll numru ta' illegalitajiet, temm jgħid Balzan.